Sal-14 Ottubru b'kollox intużaw 81.2% tal-vouchers tal-100 € tal-Gvern. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet il-ħamis filgħodu organizzata mill-Mimkol b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Ekonomija hekk kif ġie spjegat li b'kollox sa issa l-vouchers tal-Gvern taw injezzjoni ekonomika ta' 52.600.000 €. Jekk taqsam il-vouchers ħomor minn dawk blu, intużaw 1,480,000 voucher aħmar fil-waqt li intużaw 340,000 voucher blu. Waqt l-indirizz tiegħu f'din il-konferenza l-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri sostna kif id-deċiżjoni li jinħarġu l-vouchers kienet waħda għaqlija għaliex fil-fatt kellhom effett multipliku. Il-miżura bħala gvern allokajna iktar minn 44 miljun euro. Peress li inti dak li jkun meta joħroġ ma jonfoqx l-20 euro eżatt, iżda jonfoq iktar, dik kellha multiplier effect. Jiġifieri minn 44 miljun, aħna kkalkulajna fil-bidu konna qed naħsbu fil-fatt iċ-ċifri juruna li konna qed naħsbu eżatti li dik il-figura titla' għal 65 miljun euro. Allura għal kull 20 euro kien hemm multiplier kważi ta' 1.6 average fuqha. Waqt il-konferenza ġie ppreżentat stħarriġ dwar l-impatt tal-iskema tal-vouchers tal-Gvern ippreżentat mill-istatistiku Vincent Marmara, studju li wera kif 85% ta' dawk li wieġbu qalu li l-inizjattiva tal-vouchers għenet kemm fuq livell personali kif ukoll bħala kontributur għall-ekonomija. Bħala survey ħareġ biċ-ċar li 55% tal-poplu Malti wawċi kollu qalu li dawn għenu biex kun jistgħu joħorġu aktar huma u infatti, hemmhekk wieħed jara li kellna riżultati ħor b'saħħtu kien li kellna 85% tal-poplu qalu li dawn il-vouchers għenu kemm lilhom kif ukoll l-ekonomija. L-istudju juru wkoll li fi żmien tal-pandemija kienu żgħażagħ l-aktar li ħassewhom komdi jonfqu. Iċ-ċermen tal-Mimkol Adrian Said qal li din il-konferenza kienet opportunità biex jiġi diskuss l-impatt tal-vouchers u permezz ta' diskussjoni kostruttiva jidentifikaw it-triq il-qudiem għall-implementazzjoni ta' miżuri li jiżguraw impatt pożittiv fuq il-komunità tan-negozji.